Aħna nisa nħarsu ħafna issa lejn id-dera, mhux naħseb aħna nisa biss anke l-irġiel, imma li tmur titbes libsa u tibda tajt il-lajs dik qed tiġini sena u nofsilu ħanajdu hekk. U issa f'daqqa waħda qed nipprova ndeffisa u ma tistax tidħol dik ukoll iddejqek, ma mbagħad tibda tinnota wkoll. Tibda tajt mela lek jiena mixja f'dan il-pass li forsi din il-biċċa naqra libsa li għandi forsi ma nqaflitx. Imma allura nibda ngħid ngħid għalija, nibda ngħid allura issa minn din il-libsa li jmiss jista' jkun jagħti il-każ l-istess ħaġa tista' tagħmel l-istess ħaġa. Romina, fuq dil-biċċa xogħol, Mattejus, għax inti persuna li tuża din il-frażi, jekk din hija l-motivazzjoni ta' dak li jkun, għajdilna fuqha. Eżatt. Kulħadd għandu dik ix-ħaġa li ċaqalqu. Dik ta'. Ġifieri hemm min jiċċaqlaq jagħmel xi ħaġa bil-biża'. Hemm min jagħmel xi ħaġa biex jakkwista xi ħaġa bħal pereżempju ngħid ħanilbes size 12 flok size 16. Imma hemm min huwa motivat jgħid ma rridx ngħaddi minn xi xadda dak li ieħor l-oħra, tajjeb, dak il-kundizzjonijiet mediċi kemm qed ibatu jew kemm batew, tajjeb. Allura il-motivazzjoni hija tista' tkun fear, biża', tista' tkun pain, luġieħ, tista' tkun desire, x'nixtieq jew x'għandi bżonn, what I need. Ta' jiġifieri kulħadd għandu tiegħu. Desire tiegħu. Kulħadd għandu tiegħu. Eżatt, u dik timxi għaliex bid-desire tiegħek għalmenu forsi tista' tasal għal dak li inti qiegħda dejjem taħseb li tixtieq tasal. Milli niltaqa' man-nies naħseb Romina illi kulħadd għandu xi ftit minn kollha kemm huma, però hemm min għandu mbagħad il-maġġoranza biża', hemm min għandu l-maġġoranza xewqa. Imma xi ftit mit-tnejn ikollna nemmen, ġifier dejjem ikollok biżgħat u dejjem ikollok xewqat fil-ħajja. Imma l-aktar li trid tafas huwa inti personali. X'l-aktar illi ħajjimmotivak, x'aktar illi anke taħseb fuqha tgħid le ma rridx ta' jew il-laħwa kemm tkun wertit kieku dik, il-laħwa kemm ħanħossni sew jekk nagħmilha dik. Kulħadd irid jiltaqa' miegħu innifsu għax. Jiena meta mbagħad inbidel il-garderoba tiegħi li nibda ngħid pereżempju jien qatt ma ġrat li għax ġenment meta nilbes mill-libsa l-oħra jisom dejjem narhom jiffittjawni qabel inkun żdied dawk in-nara kilos jew ma tafx inti, imma dejjem jisom jibqgħu jiffittjawni, dawn jikbru miegħi ċertu affarijiet. Imma ikun hemm pereżempju ċertu ħwejjeġ. Ikun hemm ċertu ħwejjeġ imma kif li jista' jkun li jibdew jidhru li inti ma tistax ittella iż-żibda għaliex pereżempju, speċjalment aħna minn nisa nitkellmu hekk, meta jisek tibda titqawwa tista' jkun ma titqawwix minn kullum kien. Jew nistgħu nitqawwa mis-sider, jew min jitqawwa bil-waist li mhux il-każ tiegħi, jien iktar għandi każ differenti, hawn minnu bil-hips. Jiġifieri hemmhekk nibda ninduna ngħid iż-żib wasal saw. Dan issa hekk intella. Ġifieri tibda tħossok, però mbagħad jiena kif għadt inti xi motivak. Għamman bat nibda najt iva, ma marċin notu weħħel għax jorrajt, għax jibdaw jaddu l-ek ix tasabda tikber. U issa bil-hormones jibdaw, fimt jibdaw jibdaw għax misaw titħol fil-menopause, għax ikun hemm dawk li ħafna li huma vera. Li huma vera, imma laqas irridu jkunu skuża. U laqas tkun skuża, imma xi mbagħad nibda nqgħod neħe.